Il-Partit Laburista huwa l-partit illi jippremjak tal-bżulija. Għalhekk se nerġgħu innaqsu t-taxxi. Jekk il-poplu Malti u għawċi Afdani bl-ewwel mandat tiegħi, fil-leġislatura li jmiss se naqsu it-taxxa ta' dħul, jiġifieri l-income tax, billi inwessaw it-tax bands. It-twessieħ tat-tax bands se nikkumplementawh b'ċekkijiet aktar ġenerużi tar-rifużjoni tat-taxxa. Qed nikkommettu li nibqgħu nagħtu 24 miljun euro fis-sena f'ċekkijiet. Maħniex ħankunu qegħdin inwedu tnaqqis fit-taxxi jew li nżidu ċ-ċekkijiet u nimplementawhom fl-aħħar sena tal-leġislatura. Żgur mhux se jkun il-każ. Kif l-aħħar budget illi kellna kulħadd kienet jitkellem illi dak kien budget soċjali illi wieżen in-nies bl-aktar mod sostanzjali, hekk ukoll inħares illi fil-budgets illi ġejjin, ġifier fil-ħamsa illi ġejjin tal-leġislatura illi jmiss, dan il-gvern ser ikun jista' jimplementa dawn il-wedi. Issa jmiss li l-gvern ikompli juri kemm verament bil-fatti huwa pro-market. U għalhekk bit-tnaqqis tal-corporate tax kif imħabbar illum stess mill-Prim Ministru fl-eventwalità tal-programm elettorali tal-Partit Laburista fil-Gvern, ħankun qed naraw li nagħtu impetus ġdid tagħna sabiex ikun ukoll sors ta' dħul ieħor lill-istess negozji tagħna. Dħul li ovvjament ħajkun qed iservi sabiex ikompli isaħħaħ in-negozji f'pajjiżna. Hawnhekk qed nitkellmu fuq tnaqqis mhux żgħir tal-corporate tax, jiġifieri tat-taxxa tal-kumpaniji għall-ewwel darba fejn din it-taxxa ħatkun qiegħda tonqos minn 35% għal 25%. Flimkien se naslu. Se nagħtukom aktar flus fil-but. Paga aħjar b'inqas taxxa. Malta, flimkien, il-futur sabiħ.